mis-siġra tan-nofs għalinna. Allora xi tgħidilna San Ġwan, kif fis-siġra tan-nofs, mis-siġra tan-nofs tal-Eden daħlet il-mewt, hekk ukoll mis-siġra tan-nofs, mis-salib li hemm fuq il-Kalvarju, daħlet il-fidwa, il-ħajja. Fin-nofs, jiktibha imma ma jgħidx, jiktibha. Hekk ukoll hawnhekk. It-tajn, it-trapp, issa ġejtu miegħi naħseb, fejn iwassalna, fejn ifakkarna. Genesis chapter 2. Genesis ġifieri l-ewwel ktib tal-Iskrittura. X'għandna miktub? Alla sawwar il-bniedem mit-trapp tal-art. Mela San Ġwan qed jgħidilna, qed jgħidilna. Nagħmel dik il-mixture bil-bżieq u t-tajn. Qed jgħidilna l-bniedem tajn, trapp u lejn it-trapp jerġa' jmur. Mingħajr ma jispjega, imma hekk qed jgħidilna. Din hija kif jgħallmu missirijiet il-Knisja dwar din il-ħaġa. Ġesu jagħmel it-tajn, iħammeġ, jibgħatu, jinħasel. Meta kien għadu għama, gustusa dejn, meta kien għadu għama. Kemm mis-Sirja Naaman kien ġeneral kapaċi ta' kemm mis-Sirja Naaman kien ġeneral kapaċi ta'. U kien hemm għaddejja li kienet minn Iżrael skjava. U qalet lil mara tiegħu qaltilha kieku dan Naaman imur f'Samarija, kienet ludija mnejn ġejja jien ifhmu l-istorja. Hemm profeta ifejqu. U dak hekk għamel ħafna regali u tħwejjeġ tibdil u mar fejn il-profeta Eliżew. Dak kienu tnejn, Elija u Eliżew. U Eliżew laqgħu l-ewwel ċanfru għallu jiena ma rridx regali. Imma għallu din l-expression preċiża, għallu mur inħasel fil-Ġordan, fix-xmara Ġordan. Mbagħad liħor ir-rabja, imma ħallu għadek. Mur inħasel. U Ġesu dak l-għama għallu, mur inħasel fis-Silwam. Mela Ġwanni qed ifakkarna fil-miraklu li Eliżew għamel ma dak li mġiddem, għax imbagħad dak li mġiddem tnaddaf. Hekk ukoll dan l-għama ġej jara. Mur inħasel. Mur inħasel. U l-miraklu sar. U Ġwanni juża fraża qasira, dak mar inħasel ġej jara. Dak mar u bdieħ il-Ġesu. Mar inħasel din is-silwa m'għadha hemm dal-lajn għadha hemm. Sewwa m'għandix bejn niddeskrivilkom kif inejju meta għamilha il-profet il-sultan Eżekija, eċċetera, iddaħħal lilma Ġerusalem, il-mafrisk, il-maċar, għadha hemm. Silwa. Mar inħasel u ġej jara. Mela din hija l-ewwel parti. Din hija l-ewwel parti. It-tieni parti. Ġej l-inkwiet, il-Farizej. Ġejjin il-Farizej. L-identità ta' dan ir-raġel għama. Identità. Identity card. Dan minnu. Kien hemm min qal kienu jafuh, kien hemm dorru jitlob. Iva, dak is-soldu jkun hawn. Oħrajn qalu le mhux hu. Ġiet il-firda. Nuqqas taftijaj. U bdew jistaqsu lilu b'insistenza, b'arroganza. Għallhom,
Dan il-Ġesu qatt ma seta' jarah, qatt ma raħama, għallhom wieħed raġel. Jgħidulu Ġesu, għamel ftit tajn, dilikli, reġa' l-istess verb, mhux għamel li tajn, dilikli, bħalma tidlek iż-żejt, bħalma nagħmel jiena bħalissa ma rejt, nidlek il-vik sa fuq sidri, sewwa tidlek, jidħol, sewwa ż-żejt jidħol. Iż-żejt ma tidilkux għal xejn tagħmlu. Anke meta l-isqof jikkonsagra artal, meta l-isqof jikkonsagra l-ewwel darba artal, ma jkun hemm xejn. Jixħed iż-żejt fuqu, imbagħad ixammar sewwa u bidu hekk il-pala, jidlek l-artal ħalli ż-żejt jidħol fl-irħama. Reġa' l-istess verb. Dilikli għajnejja bieħ bit-tajn u għalli mur nħasel, eccetera. Fl-ilma tas-silwa. Mela f'dan l-ewwel konfront ta' dan il-povru raġel mal-kapijiet, ħoloq firda, xizma. Ħoloq xizma. Imma ma wafqux hawn. Għax qalulu dan kif jista' jkun dan midneb għax għandu dnub, għax kiser jum is-sibt, għamel it-tajn. Aħna llum nhar ta' Ħadd mhux tajn nagħmlu mixture kbira. Għaru każa għalina, ma għandniex rispett ta' jum il-mulej. Għaru każa. 6 ijiem sħaħ mhumiex biżżejjed. Ma ħalli ma nidħlux f'dan l-argument. Dawn kienu jirraġunaw tagħmel it-tajn nhar tas-sibt qed tikser it-tielet kmandament, ħaret il-ħdud u l-festi. Mela dan mhux ġej minn Alla, jikser jum is-sibt, ix-xabat, jikser il-liġej. Mela midneb jista' jagħtik id-dawl. Oħrajn qalu irraġunaw l-oħra qalu, imma midneb min jikser il-liġi jixħita taħt saqajh x'naqgħu inqowm. Midneb jista' jagħmel sinjali bħal dawn. Ara hawnhekk reġa' San Ġwan reġa' fakkarna fil-kelma sinjal. San Ġwan il-kelma sinjal ifisser miraklu. Meta għamel l-ewwel miraklu fit-tieġ ta' Kana, jgħid dan l-ewwel sinjal li Ġesu għamel, sinjal. Allura dawn ġew irraġunaw. Midneb aħjar, jista' jagħmel miraklu bħal dan. Midneb kif jista'? Mela Alla ħaj jisimgħu. Allura reġgħu. Inti x'jidhirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk. Ara daqsxejn ta' x'dettalji. Inti x'jidhirlek minnu. U dan sparalhom bomba. Għallhom dak profeta. Issa l-kelma profeta jfisser wieħed li jgħallem. Il-profeti tal-qedem huma kellhom rispett kbir lejn il-profeti. Grat għoli il-profeta. Dak profeta. U di ma qagħdux għalija. Ma rridux inti midneb ħatgħallem lilna. Profeta. Allura ħajwessew l-inkjesta u ħajwessewha billi jibgħatu għal ġenituri ta' dan il-povru għama. Interessanti il-ġenituri. U dawn
il-ġenituri meta ġew quddiem dawn il-rappreżentanti dawn li jidrilhom il-Vanġeli jgħid daħlu f'biża' beżgħu. Imma għax beżgħu, għaliex beżgħu. Ħanejdilkom daqsxejn il-kuntest, iċ-ċirkustanzi, għax hemmhekk is-sabiħ jien dejjem ngħid meta tiekol biċċa laħam weħida hekk mhix tajba, imma jekk mal-biċċa laħam ikollok kontorn ftit piżelli, ftit karizz, minn aħdar, isfar, għandek it-tadam aħmar, għandek sewwa il-kuntest, il-kontorn. X'inhu l-kuntest ta' dan il-biża'? X'inhu? Din San ma jgħidilniex, imma mill-istorja nafu mill-ambjent. Għaliex kienu beżanin? Għaliex? Ħanilkom għaliex jien. Fis-sena madwar is-sena 80 wara Kristu, meta Ġerusalemm diġà kienet imġarfa fis-sena 70 mir-Rumani, għaddiju tempju kif għadu sal-lum, għaddiju kollox, u numru ta' lut ħarbu oħrajn kaxkruhom lejn Ruma, ir-Rumani, lejn Ruma, hemm il-famuża arkata ta' Titu, dak li rebaħ il-Ġerusalemm. Ħdejn il-Kolossew qiegħda l-arkata ta' Titu biex tfakkar meta Titu rebaħ il-Ġerusalemm fis-sena 70. Numru minnhom ħarbu, mhux jaħarbu. Meta l-affarijiet kwetiet, dawn il-lut bdew jiltaqgħu bejnietom, għamlu kienu konċilju biex jiddiskutu daqsxejn is-sitwazzjoni reliġjuża tagħhom. U number one, iddeċidew li ma huma l-kotba li jinqraw fis-sinagoga. Għax kienu bdew jidhru ċertu kotba oħra tagħna l-insara, lut li saru insara u li għandhom kotba oħra differenti mill-kotba tagħhom. Mela f'din il-każjamnija is-sinagoga il-konċilju iddeċidew li huma l-kotba li jaqraw nhar ta' Sibt il-lut waħda. Għamlu 18 il-barka, għadhom jeżistu dawn il-barkiet, waħda minnhom nirringrazzjak Alla li ma għamiltniex Nozzri Nazzarenu minn Nazzaret, ma għamiltniex Nisrani, Nozzri. U t-tielet oħra illi min jistqar, min jgħid, speċjalment fil-pubbliku li huwa segwaċi ta' Ġesu, ikeċċuh il-barra mis-sinagoga, jaqtgħuh il-barra. Issa ħa nidħol ftit f'dettall iktar interessanti. Kien hemm 3 kwalitajiet ta' tkeċċija, waħda ta' ġimgħa, oħra ta' xahar u oħra sħiħa totally. Ta' ġimgħa jgħidu l-sedżu fatt skont il-ksur tal-liġi li tagħmel id-dum ġimgħa ma tista' minn Sibt sa Sibt. Xammata id-dum xahar sħiħ ma tistax tħares lejn is-sinagoga. Ħerem it-total ħerem maqtuħ formalment ħajtek kollha. Maqtuħ formalment mill-kapijiet li jfisser maqtuħ mill-ħajja reliġjuża, mill-ħajja soċjali, mill-ħajja politika. Int skomunikat. Komunikat maqut. Dan id-dawl komunikat ma fejn hemm il-generators Malta. Jekk jiġi skomunikat, jiġi maqtuħ. Mela min jistqar li Ġesu n-Nazzarenu skomunikat. U dawn il-ġenituri kienu beżanejn li laqtu din l-iskomunika minħabba povru tifel tagħhom. Illa, ħwina kemm kienet serja l-affari, qed intaraw, meta tispjega kemm sabiħa l-affari, dak imwerwrejn kienu, hekk jonqosna. Tkeċċuna l-barra skomunikati, hekk jonqosna. Allura kienu għaqlin biżżejjed irrispondewhom kif irrispondewhom. Nafu
li dan hu t-tifel tagħna. Nafu li twilet għama. Min jaf kam kienu mġewwin għandhom tifel ma jarax imsiken. Nafu. Imma, kif issa ġej jara, ma nafuħx. Anqas ma nafu wara ġejja, preċis, min fetaħlu għajn Ġesu, jgħidu Ġesu, illa ħwina x'komunika kienu jlaqtu. Lanqas nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħaj jitkellemu għalih innifsu. Kemm tawhom risposta preċiża. Għax huma kellhom biża' kbir. Kif dan ġej jara u jekk jistqarru jgħidu li Ġesu allura l-aħħar ħsibijiet. Ix-xena saret iktar aggressiva, iktar qawwija, iktar goffa. Lil dak l-ama ġaluh jaħlif. Għati glorja lil Alla. Aħna nafu li int dak il-bniedem, aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb, grazzi. Huma jafu li l-bniedem midneb. U għallilhom, għat-tielet darba ġa qedtilkom, ma tridux tisimgħu. Jaqgħu hawnhekk faqagħhom, jaqgħu tridu intom ukoll. Nista' nispjega din il-ħaġa interessanti. Jaqgħu tridu intom ukoll dik il-kelma issiru dix-xjiepli tiegħu. Kaj bil-Grek ukoll xi tfisser? Ifisser jien diġà dix-xjieplu tiegħu. Tridu intom ukoll tagħmlu bħali u ssiru dix-xjiep ukoll. Kull kelma. Allura inti midneb ħatgħallem. U x'għamlu? Keċċewh il-barra. Skomunikawh mis-sinagoga. Keċċewh il-barra. Int se tgħallem lilna ekku s-supervja. L-aħħar taqsima, ħanikkonkludi u nitgħallmu kemm hu ħanin Ġesu, kemm iħobb il-bniedem Ġesu u f'liema kundizzjoni hu basta jersaq lejh. Ġesu sama li keċċewh il-barra. U Ġesu innifsu sabu u qallu. Temmen int b'bin il-bniedem, issa din l-expression bin il-bniedem fil-Vanġelu qabel diġà nsibuha pereżempju San Mattew jgħidilna għad jidher bin il-bniedem u l-popli kollha jidhru qudiemu jaraw il-bin il-bniedem ġej fuq isħab tas-sema bil-glorja. Bin il-bniedem hu Ġesu innifsu, ecce homo. U dak qallu minnu mulej, bin il-bniedem dan minnu mulej, minnu. U Ġesu kompla jikxef, Ġesu kompla juri l-imħabba enormi tiegħu. Mhux biss rajtu, bin il-bniedem, mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Kemm sabiħa. Ġesu tagħna ħuti. Ġesu tagħna dan. Mhux qed tarah, imma qiegħed quddiemek, qed ikellmek, jien hu. Dak ma qallu jien, qed ikellmek. U din it-tweġiba lest. Tant nifditlu inxteħħet arku btejh qudiemu bil-Grek pros kineo titla' u tinżel. Il-kelma kineo jekk flok kineo ngħid ċineo, minn ċineo tiġi ċinema għax iċ-ċinema taraħa d-deqra l-Grek fejn ikun ġej il-kliem mill-Grek, ċinema, kineo, sinema flok si. Pros kineo
dak beda tila u niesel qoddiemu jaduraħ bħal mamlu l-istess verb il-maġi enxtaħtu fl-art qoddim dik it-tarbija. Niżel arku bteħ u nxteħet qoddimu. U Ġesu jgħidilna biex aħna nkunu segwaċi tiegħu u nkunu verament uliet id-dawl. Għax qal jiena ego eimi ħofostu kozmu, jiena id-dawl tad-dinja. Jew issa nqum nkantaw flimkien talba tal-missierna. Barka ta' Alla li jista' kollox tinżel fuqkom fl-isem tal-missier u tal-iben